Il-Gvern ħabbar li se jkun qed jestendi d-differiment tat-taxxi tan-negozji u kumpaniji sal-aħħar tas-sena sabiex ikollhom aktar flus f'likwidità f'dan iż-żmien ta' sfida. F'konferenza tal-aħbarijiet il-Ministru għall-Finanzi Clyde Caruana spjega li issa n-negozji se jkunu obbligati li jibdew iħallsu t-taxxi tagħhom minn Mejju tas-sena d-dieħla. It-taxxi eliġibbli jinkludu t-taxxi kollha mħallsa minn min iħaddem. Fil-fatt ġie spjegat li mindu tnediet il-miżura tad-differiment tat-taxxa b'kollox ġew differiti madwar 230 miljun euro f'taxxi ta' dħul, bolla u VAT. Minn dawn tħallsu biss ftit aktar minn 95 miljun euro. Minkejja din l-estensjoni, il-Ministru Caruana qal li din ma teżentax l-obbligu li wieħed jissottometti d-dokumenti neċessarji hekk kif mitlub mill-liġi. Jiġifieri, jekk wieħed irid idaħħal il-formuli tad-diversi taxxi, dawk il-formuli jidħlu iva ma jidħolx il-pagament għax dak differit, imma l-formuli jridu jidħlu biex bekk il-Gvern ikompli għaddej bil-ħidma amministrattiva tiegħu fil-qasam tat-taxxi. Irrid ngħid li jekk il-formuli ma jidħlux, dak li hemm bżonn ma jsirx, iwa hemmhekk xorta japplikaw il-penalitajiet li japplikaw is-soltu. Il-Ministru Clyde Caruana ħabbar li se jkun qed jestendi l-moratorji taħt il-Covid Guarantee Scheme mit-30 ta' Ġunju 2021 sa 30 ta' Settembru 2021. B'kollox taħt din l-iskema mmirata li tipprovdi iktar likwidità lin-negozji hemm 537 self u li jammontaw għal ftit aktar minn 408 miljun euro. Dan fil-waqt li se tiġi estiża l-possibilità li negozji jisselfu flus sabiex jitħallas self minn flus li jġib mill-Bank tal-Iżvilupp. Il-Ministru qal li dawn il-moratorji ġew estiżi sa Settembru hekk kif il-Bank tal-Iżvilupp qed jistudja strumenti finanzjarji sabiex in-negozji jħallsu dak li għandhom iħallsu fuq numru ta' snin. Il-Ministru għall-Finanzi ħabbar ukoll li se tkun qed titnieda konċessjoni sabiex negozji li jridu jħallsu pendenzi ta' taxxa li jkunu akkumulaw matul is-snin jistgħu jagħmlu dan billi jbigħu assi tagħhom fi proprjetà jew art. Bekk idħul mill-beħ imur għand id-Dipartiment tat-Taxxa u taħt l-iskema jiġu eżentati minn 5% fuq it-taxxa tal-kapital. Qed nara li din il-miżura jkollha skadenza ta' sena, ġifieri sa Marzu tas-sena d-dieħla, u għaldaqstant ikunu qed jibbenefikaw minnha dawk li jkunu daħlu f'konvenju li jsir fi żmien sena, ġifieri sas-sena 2022, propju sa Marzu tas-sena 2022. Intant fl-istess konferenza tal-aħbarijiet, il-Ministru Caruana ħabbar li Malta ddiet is-sottomissjonijiet kollha tagħha rigward ir-rapport tal-Manival. Meta mistoqsi dwar l-Air Malta, il-Ministru spjega li bħalissa għaddejja ħidma bil-waqfien sabiex fil-jiem li ġejjin sal-aħħar ta' dan ix-xahar titlesta wkoll is-sottomissjoni ta' Malta quddiem il-Kummissjoni Ewropea biex il-linja nazzjonali tal-ajru tingħata l-għajnuna mill-Gvern.